Il-Partit Laburista ħejja ruħu għal tmiem il-ġimgħa ta' aktar tiġdid illi se jara l-ħatra ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit ġdid u l-indirizz tal-ewwel President Mara tal-Partit Laburista. Dan hekk kif il-Partit Laburista se jkollu l-Konferenza Ġenerali Straordinarja fit-Teatru tar-Realto f'Bormla. Bħalissa f'Bormla għaddejjin l-aħħar tħejjijiet għal din il-Konferenza Ġenerali tant mistennija. Is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista il-Perit William Lewis tkellem dwar il-programm li hemm imħejji għal nhar il-Ħadd illi ġej. Dejn l-aħħar preparamenti biex is-sala tar-Realto tinbidel f'teatru biex nhar il-Ħadd inkunu nistgħu nagħmlu l-għeluq tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja li fetħet fit-2 ta' Lulju bi preparament biex jiġi maħtur id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit. Il-Ħadd ikun qed jagħti l-ewwel diskors tiegħu bħala deputat mexxej tal-affarijiet tal-partit. Apparti minn hekk għandna kariga oħra ġdida li dik hija tal-President Dr. Ramona Attard li wkoll ħadkun qed tagħmel l-ewwel diskors tagħha. Il-qofol ta' dan kollu jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-Perit William Lewis fakkar ukoll fid-dmir tad-delegati Laburisti li s-Sibt illi ġej se jkunu qed jivvotaw biex jikkonfermaw lil Daniel Mikallef bħala d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Importanti li għadha d-delegati kollha jagħmlu d-dmir tagħhom u għal-lavorja m'hemmx kontest imma kull memm hija konferma għal kandidat wieħed il-Perit Daniel Mikallef inħeġġu l dawk kollha li huma eliġibbli biex jattendu biħġaru u nagħtu vot kbir ta' fiduċja l-Perit Daniel Mikallef li dejjem sab u ġab l-interess tal-partit fuq quddiem u żgur li bil-karika l-ġdida ħajkompli imexxi dan il-partit il qudiem. L-Istazzjon 1 se jkun qed ixandar programm speċjali waqt l-att tal-voti. Id-delegati Laburisti huma mitluba jmorru jivvotaw fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar.